Nixtieq li namlu anke bħala Knisja dan l-appell f'din is-sitwazzjoni diffiċli li qed ngħixu fiha biex aħna insegwu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Jiġifieri id-distanza soċjali, l-użu tal-maskra jew visor, sanitization, l-użu ta' sanitizer, dawn kollha huwa importanti li aħna nsegwuhom b'responsabbiltà. Hawnhekk aħna qegħdin fil-kappella tal-Madonna tal-Ħlas, tfakkarna fl-għoża tal-ħajja, u importanti li aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument tagħha sat-tmiem tagħha ma' f'kull waqt tagħha. Nitolbu l-mulej biex aħna naqdu din ir-responsabbiltà b'mod sħiħ.